Jiena Joe Ketkuti nsellmilkom eżis semmija għal dawn il-programmi ta' Marċi Funebri illi tismagħhom biss matul dawn iż-żmien eżjes u sbieħ tas-sena. Il-Gażin tas-soċjetà tagħna 12 Mej din is-sena ma jistax jistidinkom tiġu tgawdu l-banda tagħna ddoq dawn il-Marċi Funebri fis-sala tal-Gażin u anke biswit il-Gażin nhar il-ġimgħa l-kbira. Għax din l-pandemija kiefra li ssira magħna għal fuq minn sena ħarbtet lil kulħadd. U niżlitna letteralment tal-kubtejna. Lanqas nistgħu ngawdu l-funzjonijiet sbieħ li konna mdorrin bihom fil-Knisja li tkun miksija bid-damask iswed b'sinjal ta' luttu għal passjoni u l-mewt tal-Imgħallem Divin tagħna Sidna Ġesu Kristu. Dan ir-randan lanqas nistgħu nisimgħu lil banda tagħna ddoq xi setta marċi funebri waqt il-proċessjoni tal-ġimgħa l-kbira għax dina ma tistax toħroġ mill-Knisja. Imma tal-lanqas permess tat-teknoloġija minn ġewwa djarkom qed inwasslulkom xorta waħda qatt ta' marċi funebri miktuba minn diversi kompożituri uħud minnhom mir-raħal tagħna stess. Huwa ta' onur kbir għalija li ħankun qed nippreżenta dawn il-programmi ta' marċi funebri viżwalment illi bla dubju għandhom jgħinunkom biex tidħlu fl-ispirtu ta' dawn il-ġranet eżies. Nemmen illi ħafna minnkom tesponu fi djarkom bħal ma nagħmel jien ukoll xi statwi sbieħ li jfakruna fid-dbatijiet li għadda minnhom l-Imgħallem tagħna Ġesu minn xejn daħal fil-ġnien tal-Ġessemani biex jitlob mad-dixxipli tiegħu sa ma spiċċa minn xhur fuq l-ewda tas-salib bejn żewġ ħallelin. Jalla waqt li tkunu qed tisimgħu dawn il-marċi sbieħ funebri iġibu qudiem għajnejkom il-passjoni ta' Ġesu u titkebsu bl-imħabba veru u sinċiera lejn Ġesu Redentur li rrid jitabba bin-nuqqasijiet tagħna biex jeħlisna mill-ktajjen tax-xitan u jiftħilna l-bibien tal-ġenna u beda jifdina mid-dnubietna. Qabel ma nisimgħu l-ewwel marċ funebri, nixtieq ngħidilkom milli l-marċ funebri li se jindaqqu issa waqt dan il-programm huma mir-recording illi l-banda 12 Mej kienet għamlet fis-sena tal-2017. L-ewwel marċ funebri in memoriam Giuseppe Mikallef, kompożizzjoni u direzzjoni tas-Surmast Herman Farrugia Franz.
Għadda kif smajna dak il-maġ funebri in memoriam Giuseppe Mikallef, kompożizzjoni direzzjoni tas-Sur Masħelman Farrugia Franz. Il-maġ funebri li se nisemmu issa jismu l-aħħar tislima, kompożizzjoni tal-assistent Sur Mast tal-banda 12 May, Maestro William De Battista.
Għadna kif smajna dak il-marġ funebri l-aħħar tislima kompożizzjoni tal-assistenza u l-mast tal-banda tweft minn Maestro William Da Battista. Ħan nisimgħu marġ funebri ieħor. Il-marġ funebri jismu L-Ultimo Cammino, kompożizzjoni din id-darba tal-għallim tal-banda tweft mej Maestro Daniel Vella.
Għadna kif smajna dak il-marċ funebri li kismu l-ultimo kamminu, kompożizzjoni tal-għallim tal-banda 12 Mej Maestro Daniel Vella. Il-marċ funebri li se nisemmu issa jismu Mid-Doluri, kompożizzjoni ta' missier il-banda 12 Mej Amanti Għattart.
Għadni kif smajna dak il-marċ funebri li kismu Om id-Doluri, kompożizzjoni ta' Missier il-banda 12 Mej Maestro Amante għat-tart. Ħan nisimgħu marċ funebri ieħor. Il-marċ funebri jismu In Loving Memory of Stephen Saliba, kompożizzjoni ta' Noel Kirkop.
Għadna kif smajna dak il-marċ funebri bl-isem In Loving Memory of Stephen Saliba, kompożizzjoni ta' Noel Kirkop. Ħan nisimgħu il-marċ funebri ieħor. Il-marċ funebri jismu To Robert Paddy Mayne, kompożizzjoni tal-bandist Christian Schembri.
Għadna kif smajna dak il-marċ funebri tu Robert Pademain, kompożizzjoni tal-bandist Christian Xkembri. Infakkarkom li bħalissa qegħdin fil-kumpanija tiegħi ġew Kitkuti fejn qed insemmalkom diversi marċi funebri illi l-banda Twelve May kienet irregordjat fis-sena tal-2017. Il-marċ funebri li se nisimgħu issa jismu Doloria Pianto, kompożizzjoni tas-Sur Mas Vincenzo Ċappara.
Għadna kif smajna dak il-marġ funebri bl-isem Doloria Pianto, kompożizzjoni tas Surmas Vincenzo Ċappara. Ħan nisimgħu marġ funebri ieħor. Din id-darba il-marġ funebri jismu Madre Rita, kompożizzjoni tas Surmast l-enġinier imqabbi Maestro Anthony Camilleri. Nixtieq li ngħidilkom li dan il-marġ funebri bl-isem ta' Madre Rita, is-Surmast l-enġinier Maestro Anthony Camilleri kien kitbu għal ommi li kien jisimha Rita Ketkuti. Ejja ħan nisimgħu flimkien.
Għadni kif smajna dak il-marċ funebri bl-isem ta' Madre Rita, kompożizzjoni ta' Sur l-inġinier mqabbi Maestro Anthony Camilleri. Ejja ħan nisimgħu hemm marċ funebri ieħor. Din id-darba imiss is-Sur Giovanni Ġummarra, fejn se nisimgħu issa il-marċ funebri bl-isem ta' Rassenjazzjoni. Nixtieq li ngħidilkom li s-Sur Giovanni Ġummarra huwa ferm magħruf għal sensiela ta' marċ funebri. Fosthom insibu dan il-marċ bl-isem ta' Rassenjazzjoni illi huwa kien kitbu fl-1935, propju sena qabel miet hawn Malta lejlet il-miliet tas-sena tal-1936. Nixtieq li ngħidilkom li dan il-marċ funebri bl-isem ta' Rassenjazzjoni illi ħan nisimgħu issa kien ġie rekordjat mill-banda 12 Mej fl-2017. Dan huwa wieħed mill-marċi funebri antiki li tippossjedi il-banda tagħna, illi flimkien moħrajn miktuba liha nistgħu ngħidu li l-banda 12 Mej tippossjedi numru sabiħ ta' marċi funebri ta' kull żmien, kemm ta' kompożituri Maltin kif ukoll anke barranin. Ejja ħan nisimgħu dan il-marċ funebri bl-isem ta' Rassenjazzjoni, kompożizzjoni tas-Sur Giovanni Ġummarra.
Għadna kif smajna dak il-maġ funebri bl-isem ta' rassenjazzjoni, kompożizzjoni ta' Surmas Giovanni Ġommarra. Il-maġ funebri li se nisimgħu issa jismu In Memoriam Alessio Camilleri, kompożizzjoni ta' Surmas il-Professur Joseph Vella.
Għadna kif smajna dak il-marġ funebri bl-isem ta' In Memoriam Alessio Camilleri, kompożizzjoni tas-Sur Mas il-Professur Joseph Vella. Wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm, nittama li l-għażla ta' marġi funebri li kelli preparata likom illum oġbitkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħa li kulħadd minn għandi ġew Kuti. Ħanalqu dan il-programm tal-lum b'marġ funebri ieħor. Dan jismu In Memoriam Tony Coleiro, kompożizzjoni u direzzjoni tas-Sur Mas Herman Farrugia Franz. Infakkarkom milli dawn il-marċi li għadni kif smajna ġew irrekordjati mill-banda Twerf Tmej fis-sena tal-2017.